basikament dikjerajt l-apporġ tiegħek il Joseph Muscat u l-moviment. Se jkun sem tiegħek f'dan il-moviment, illum qed li intilles li tappoġġja u taħti l-ħidma tiegħek. Basikament illum mhix sorpriż għaliex jiena jiġi nuri l-appoġġja dan il-moviment u li anka jiena jgħid wara dak li jagħmel dan il-moviment. Basikament minnhom il-qudiem business as usual, però jiena miftuħ nagħti sehem tiegħi għal dak kollu li dan il-moviment jista' li jimpenjani fih. Però intilhom ukoll indirizzajt il-laqgħa konferenza ġenerali annwali tal-Partit Laburista kellimt il-delegati li huwa forum importanti ħafna għall-partit. X'sem qed tara ma fil-futur qed tikkonsider for expression team is-kontesta? Le, dik hija ħaġa nħalli fidejl Prim Ministru llum l-iktar ħaġa importanti li tkellimt quddiem id-delegati biex inkun eżempju ta' kemm dan huwa partit li vera jemmen fl-individu, ġifiri huwa gvern li stajlu jmexxi sentejn, jiena ddikjarajt ukoll qabel l-elezzjoni tlab il-Prim Ministru jaħferi għaliex inkont l-ewwel wieħed li forsi ma emminx dak li qed jgħid, però llum wara sentejn jiena ġejta u biex iddelegat innorjhom li jiena vera nemmen f'dak li jagħmel dal-Prim Ministru u mhux għalhekk biss jiena ġejta llum biex nikkonvinċi nies li forsi ma mhux il-pass li għamilt jiena llum u naħseb il-ħidma tiegħi ħad tkun jiena issa għandi xogħol li nikkonvinċi nies li jkunu bħali. Jisiru parti minn dan il-moviment.